L-idea nibtet minn-għallim li ħeġġeġ l-grupp ta' studenti jgħinu fil-preparazzjoni ta' din il-wirja. Ħafna mix-xogħol huwa tal-istudenti, ġifieri użajna l-ħin ta' waqt l-iskola, użajna wkoll il-ħin ta' wara l-iskola, ġifieri nista' ngħid illi użajna ġiex weekends diġà niġu s-sibt u niġu l-ħadd sakemm lestejna x-xogħol li qed taraw illum. Fil-wirja nsibu l-mejda tal-appost li maħduma fuq stil ludi, kif ukoll vari żgħar li bdew mill-aħħar ċena sal-mewt ta' Kristu. Inti x-xotiek nejnu jarma ħarċena narma s-sapoklu il-vari. L-ikelu l-frott li ntużaw fil-platti huma kollha simbolu ta' tbatija li għaddew minnha l-lut. Fil-ftuħ ta' din il-wirja żewġ studenti tal-ħames sena interpretaw silta mill-Ave Verue Corpus fil-waqt li ntwerit silta mill-film The Passion of the Christ. Il-kappillan tal-istess parroċċa tal-Marsa Father Joe Saliba bireg din il-wirja u f'kemmtejn li għamel ħeġġeġ lill-istudenti jipparteċipaw fis-sagrament tal-qrar u tqarbin. Din il-wirja se tibqa' miftuħa sal-ġimgħa tad-duluri anki għal studenti ta' skejjel oħra.